Fil-Parlament il-Prim Ministru tkellem biss dwar xenarju wieħed minn tlieta brabta mal-vot ta' sfiduċja fil-Gvern. Għalli f'każ li l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni tgħaddi u jmur għand il-President u jitolbu jsejjaħ elezzjoni ġenerali bikrija. Imma ma semma xejn dwar x'jagħmel jekk Franco De Bono jastjeni u l-Gvern ma jkollux maġġoranza parlamentari. Pajjiżna m'għandux bżonn elezzjoni, pajjiżna bħalissa għandu bżonn stabilità. Qal li mhuwiex segret li tul din il-leġislatura il-Partit Nazzjonalista kellu ħafna ġlied intern, iddikjara li l-politika hija arti tal-kompromess, imma fi kliemu irid ikun kompromess li ma jimminax il-prinċipji li jgwidawk. Issabbat saqajk u twebbes rasek u tajdi bil-forsi li tek waħżi. Lorenz Gonzi attakka lil Joseph Muscat li preżenta l-mozzjoni ta' sfiduċja u minkejja fl-1998 l-istess Lorenz Gonzi kien qal li pajjiżna għandu jmur għall-elezzjoni bikrija, il-Prim Ministru qal li kieku kienu fis-sitwazzjoni tal-lum kien jaġixxi differenti. Għal il-mozzjoni ta' sfiduċja bbażata fuq rikat politiku u ddikjara li minn qed isaqsi u issa jċedi it-tweġiba tiegħu hija le. Inċedi qudiemu da. It-tweġiba tiegħi ta' fuqha kollha kemm intkom. Ma ħbejtix u mhux se naħbiha. Jiena nirrifjuta li nwarrab. Lorenz Gonzi attakka wkoll id-deputat Franco De Bono mingħajr ma semmih darba bismu. Li kull deputati ġor mhux biss l-idejat tiegħu validi kemm huma validi, iżda jġorru wkoll il-pis tal-partit li jirrappreżenta u tal-elettorat. Qal li l-Gvern tiegħu ħaqqu fiduċja sħiħa. Tqis kollox, Mr. Speaker, meta tpoġġi kollox fil-miżien ma tistax ma tasalx għal konklużjoni li dan il-Gvern ma jistħoqlux li jiġi sfiduċjat minn din il-Kamra iżda jistħoqlu il-fiduċja sħiħa.